Min Jannar tal-2020 mindu Robert Abela sar Prim Ministru ta' Malta, f'pajjiżna kien 11,000 impjieg ġdid. Dan ħareġ mill-Labour Force Survey għall-ewwel kwart ta' din is-sena li rrappurtat dwaru il-Gazzetta Kulħadd. Din iż-żieda fl-impjiegi seħħet minkejja sfidi internazzjonali bla preċedent li ġabet magħha il-pandemija tal-COVID-19. Skont il-Labour Force Survey, f'pajjiżna kienu jaħdmu kważi 275,000 persuna. Hawnhekk ġie nnutat kif minn Jannar tal-2020 bħala medja żdiedu 23 persuna jaħdmu kuljum. Il-Labour Force Survey jindika wkoll li r-rata tal-impjiegi f'pajjiżna laħqet in-numru rekord ta' 76%. Hawnhekk joħroġ kif fl-ewwel kwart tas-sena kien 11,500 persuna jaħdmu iktar mill-istess perjodu ta' sena ilu. Fis-settur tas-servizzi finanzjarji kien hawn żieda ta' 5% fi żmien sena, waqt li l-ħaddiema tal-gaming żdiedu b'6% mill-2020. Dan minkejja il-biża' li ppruvat tiżra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tul l-aħħar xhur. Il-Gazzetta Kulħadd innutat ukoll kif il-ġid nazzjonali Malti is-sena li għaddiet kien €9 biljun aktar milli kien fl-2019 fis-sena ta' qabel il-pandemija.